Is-Sibt 26 ta' April tal-2025 il-Knisja Kattolika selmet lil Papa Franġisku li ħalla din id-dinja nhar it-tnejn li għadda l-għada tal-Għid fl-għomur ta' 88 sena għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu. It-tebut Papa Franġisku inħaraġ mill-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan wara li mill-erba' sal-ġimgħa il-ġisem tal-Papa kien espost għal-qima tal-pubbliku. Il-qudiesa kienet ikkonċelebrata mid-dekan tal-Kulleġġ tal-Kardinali, il-Kardinal Taljan Giovanni Battista Re li għandu 91 sena. Fuq-naħa tax-xelluk tal-Artalt fil-Pjazza tal-Vatikan kien hemm il-Kardinali, waqt li fuq-naħa tal-lemin kien hemm il-mexxejja u d-dinjitari minn madwar id-dinja. Fost dawn kien hemm id-delegazzjoni Maltija li kienet immexxija mill-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono. Flimkien mal-President kien hemm żewġa Anthony Spiteri de Bono. Kien hemm ukoll preżenti il-Prim Ministru Robert Abela u Martun Lidja Bela, kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Quddiem l-artal kien hemm it-tebut tal-Papa Franġisku, tebut sempliċi b'sali fuqu. Kienet qudiesa li minkejja in-niket tagħha iċċelebrat l-għaqda madwar id-dinja. Dan hekk kif fost oħrajn it-talbiet ta' wara l-omelija saru b'diversi lingwi, fosthom bil-Franċiż, l-Arbi, il-Portugiż, il-Pollak, il-Ġermaniż u ċ-Ċiniż. Wara tqarbin, il-kardinali preżenti flimkien man-nies li kienu hemmhekk talbu għal qaddisin sabiex jitolbu għar-ruħ il-Papa Franġisku. Fl-aħħar tal-quddies, il-Kardinal Giovanni Battista Re bierek it-tebut tal-Papa Franġisku bl-ilma mbierek u wara bl-inċens. Fil-Pjazza tal-Vatikan kienet iddominata minn silenzju waqt li fakret fil-ħajja tal-Papa Franġisku. Wara it-tebut intrefa minn 14 persuna u ittieħed lill-Bażilika ta' San Pietru għall-aħħar darba. Minn hemmhekk it-tebut tal-Papa Arġentin ittieħed lill-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma, il-post fejn xtaq lil Papa Franġisku jindifen wara li jmut. Dan fl-istess post fejn ta' sikwiet kien imur jitlob fosthom qabel kull vjaġġ apostoliku. Eluf ta' nies kienu preżenti mal-ġemp tat-toroq fl-aħħar vjaġġ mill-Vatikan sal-Bażilika f'Ruma, vjaġġ ta' madwar 6 kilometri u madwar ix-xmara Tibet. Fost l-oħrajn, il-Pop Mobilli fuqha kien hemm it-tebut tal-Papa Franġisku għaddiet minn quddiem il-Kolossew. Imbagħad id-difna tal-Papa komplet b'mod privat fil-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore. Hawnhekk kien hemm mument ta' talb mill-Kardinali. Il-Papa Franġisku jinsab midfun fiċ-ċentru ta' Ruma u se jkun miftuħ għal pubbliku mill-ħadd. Skont uffiċjali Taljani, intqal li fil-Vatikan u fiż-żona tal-madwar waqt din l-aħħar tislima lil Papa Franġisku kien hemm preżenti madwar 400,000 persuna.